Niċċelebraw Tim Malta, attività li kulħadd huwa mistieden għaliha u li se ssirna l-erba' 14 ta' Ġunju fis-7:30 ta' filgħaxija fi Pjazza Kastilja il-Belt. F'din l-attività mimlija spettaklu, il-familji huma mistiedna jattendu u jsellmu lill-atleti li kienu parti minn Tim Malta waqt il-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa li sar il-ġimgħa l-oħra f'pajjiżna. Dan tħabbar fi stqarrija minn Sport Malta li rrimarkat li s-suċċess ta' pajjiżna f'dan il-logħob kien enormi. Malta mhux biss kisbet l-aqwa riżultat, iżda rebħet dawn il-logħob minn fost 9 pajjiżi. F'dan il-logħob Malta kisbet 38 midalja tad-deheb, 30 midalja tal-fidda u 29 midalja tal-bronz. U għalhekk li brabta ma' din il-ġimgħa sabiħa għall-isport Malti, il-familji qed jiġu mistiedna jattendu, jiltaqgħu mal-atleti u jassistu għal spettaklu mill-aqwa li se jerġa' jfakkar l-isbaħ momenti li pajjiżna kellu f'dan il-logħob. Full Park li se jintrama fi Pjazza Kastilja se jkun hemm spettaklu minn Ember, Aiden u minn Live Band. Iż-żewġ kantanti se jinterpretaw il-kanzunetta uffiċjali ta' dan il-logħob Shine Your Light. Magħhom Full Park se jnaqdu DJ Ziggy u David fil-waqt li mhux se jonqsu l-logħob tan-nar u projezzjonijiet sbieħ fil-pjazza. Sport Malta qalet li l-isport f'pajjiżna wera għaqda mill-isbaħ wara Tim Malta u din l-attività għandha tkun opportunità oħra biex flimkien inkomplu nagħtu l-appoġġ lill-atleti Maltin u Għawġin sabiex ir-riżultat li nkiseb f'dan il-logħob iservi ta' tarġa oħra biex ikompli jinkiseb iżjed suċċess għall-isport Malti.